Din is-sena kienet sena impenjattiva ħafna għalija, ma kienet sena li tatni sodisfazzjonijiet kbar. Tatni sodisfazzjonijiet kbar anka bix-xogħol li wettaqt bħala viċi president tal-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi, responsabbli mill-qasam diġitali fejn approvajna l-istrateġija u l-prioritajiet diġitali tal-grupp f'paper dettaljata ħafna, aktar minn 50 faċċata ta' ambizzjonijiet li għanna għal din is-sena u nofs li ġejja, ma wkoll il-punti prinċipali li ħankunu din nikkampanjaw fuqhom bħala grupp. Imma kienet ukoll sena pożittiva ħafna għalija wkoll minħabba numru ta' proposti, responsabilitajiet li kelli li mexxejt il-qudiem ukoll b'suċċess hawnhekk fil-Parlament Ewropew. Kenna l-iktar proposta li ġibdet attenzjoni mhux biss f'pajjiżna ma wkoll fuq livell Ewropew u internazzjonali, il-proposta ta' Charger Komuni Ewropej illi innegozjajt fl-aħħar mill-aħħar illum huwa liġi approvata fuq livell Ewropew illi ħadkun qiegħda tirrevoluzzjona wkoll il-mod kif niċċarġjaw mhux biss smartphones imma wkoll 14 il-kategorija ta' prodotti elettroniċi li nużaw ta' kuljum, minn laptops għal tablets, għal e-readers, għal digital cameras, gaming consoles. Insomma dawn huma kollu equipment elettroniku li nużaw ta' kuljum. Imma wkoll kelli numru wkoll ta' sodisfazzjonijiet oħrajn b'ħidma illi wettaqt fil-Kumitat tax-xogħol fejn bqajt għaddej ukoll u issa ħajkonna avvanzi importanti wkoll fejn jidħol ir-right to disconnect fejn minn hawn u ftit tal-ġimgħat oħra mistennija wkoll li konna proposta leġiżlazzjoni fuq il-mejda li mbagħad nibdew il-proċess formali leġislattiv biex il-ħaddiema kollha fuq bażi Ewropea jkunu jistgħu jibbenefikaw minn dan id-dritt li għalina huwa dritt fundamentali. Komplejt naħdem ukoll f'kumitati bħal dak tal-enerġija u r-riċerka fejn kelli wkoll proposta importanti li għadni naħdem fuqha dwar l-emissjonijiet industrijali u l-permessi illi jkunu qegħdin jingħataw, proposti leġislattivi oħrajn li għadni għaddej ukoll bil-ħidma fuqhom imma li jagħtuk ċertu wkoll sodisfazzjon u għallat dwar il-medja fuq bażi Ewropea u kif ukoll għadt li bħalissa qed joħodli ħafna u ħafna enerġija lat dwar il-protezzjoni tal-minorenni fuq bażi online u l-kontenut abbużiv li jista' jkun hemm fuq bażi online ta' dawn it-tfal u kif l-aħħar mill-aħħar nistgħu niġġielduh fid-dinja diġitali.